F'temp kemm xejn gris li wara ntesa grazzi għar-raġġi tax-xemx, il-ħadd ittellet festa rkotta fir-raħal żgħir ta' Ħalkirkop. Raħal li huwa bbinat sew mal-irkotta tradizzjoni li nġiebet f'pajjiżna minn Sqallija. L-irkotta tradizzjonali magħmula mill-ħalib tan-naġġ ftit li xejn għadha popolari, dan minħabba li trobbija tan-naġġ dejjem qed tonqos. Iltqajna ma' Carmena Manġolli la kważi 30 sena taħdem l-irkotta mill-ħalib tan-naġġ, dan minkejja l-proċess rigorus fejn għal-aktar minn nofsija trid toqgħod ħawad borma ħalib. Nagħmilha bl-ilma baħar u naqra tqiq. U inħawad, dik bħal meta jkollok ir-riċetta tal-borma. Kulħadd ikollu r-riċetta tiegħu, din ir-riċetta tagħna vera kulħadd jaħdem differenti. Iżda x'jagħmel l-irkotta magħmula mill-ħalib tan-naġġ differenti minn tal-baqar? Ħafna ħelti u tan-naġġ differenti ħafna. Għax ma jagħmillekx xaħam u affarijiet hekk. Ma tajjeb ħafna li anke min ikollu l-kolesterol tajba ħafna ma tellax. U fejn hemm l-ikel hemm in-nies, dan kienet tixdu l-barkarella li fiha kien hemm il-kok popolari Manuel Aquilina. Apparti l-ikel bnin li kien qed iħejji Manuel spjega kif tista' tirriċikla l-ikel b'mod partikolari l-konfettura mill-qxur taċ-ċitru. Sen il-qxur, itfgħu ġo kazzola għattih bl-ilma, u iftaħ jali u armi dak l-ilma. Ċi tagħmel dak il-proċess 3 darbiet, tkun qed tneħħi l-mor. Issa ir-raba darba l-istess kwantità ta' qxur itfa' zokkor u nofs ilma. Iftħu jali itfa' cinnamon sticks, star anise, imsemel ta' ronfor għat-tomit, sajru għal 25 minuta u dak il-ħin kif ikun lest ġo vażetti sterilizzati. L-ikel u l-ħelu f'din il-festa li ssir ta' kull sena kien ivarja minn kannoli, ġelat u sfinaċ tal-irkotta għal torti tal-irkotta. Apparti minn hekk ġie espost ukoll it-talent tal-lokal f'wirja artistika li tellet fil-bini tal-Kunsill.